Il-Kummissarju Għoli tar-Renju tal-Malta, Cathy Ward, laqetna fil-binja tal-Kummissjoni f'Taxbix libsa l-iswed. Sinjal ta' luttu għat-telfa tal-monarka li mexxiet lil pajjiżha għal 70 sena sħaħ. Sakemm stennejna biex inkellmuha, fiskiet taqtaw b'sikkina baqgħu ġejjin in-nies biex jiffirmaw il-ktieb tal-kondoljanzi li l-ambaxxata fetħet fl-okkażjoni tat-telfa tar-Reġina. Il-Kummissarju Għoli Ward għadha kif waslet lura f'pajjiżna wara li kienet Londra għal ftit jiem biex tattendi għal konferenza tal-kapijiet tal-missjonjiet diplomatiċi tar-Renju fl-Ewropa. Jgħid kelmet magħna dwar l-atmosfera li hemm bħalissa fil-kapitali tar-Renju Unit. I'd describe the mood in London as somber. So it's kind of eerily quiet, I'd say, peaceful. And yesterday morning I went to lay flowers as a mark of respect for Her Majesty at Buckingham Palace. And so there were sort of hundreds of people walking quietly down the mall and huge queues of people lining up you really had to walk to get to the end of the queue to pay their respects peacefully. It was rather beautiful and very moving. Intant, wara li l-Union Jack fuq il-binja tal-Kummissjoni Għolja tar-Renju f'Malta kienet qed tperper mezzasta b'sinjal ta' rispett lejn il-memorja tar-Reġina t-Tiieni, is-sibt reġgħet kienet qed tperper normali biex timmarka l-fatt illi r-Re Karlu III ħadd tron. Il-bandiera tar-Renju Unit terġa' titniżżel mezzasta il-ħadd wara nofsinhar u tibqa' hekk sal-għodwa tal-20 ta' Settembru, l-għada tal-jum tal-funeral tar-Reġina t-Tiieni.